għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Cicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Grazzi mulej ta' din l-Ewkaristija, hekk nitolbuk missier ħalli fissem u fid-dem ta' Ġesu bnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti titlek u tbirek u tipproteġi din l-Ewkaristija li se niċċelebraw bl-Ispirtu Santu l-Ispirtu tal-Qdusija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-mħabba tal-Alla u l-Aqda fl-Ispirtu Santu jkunu magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u bil-ħallejt mirjieti tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Ħajħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u min issa jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Atina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem bi Kristu Sidna. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Lil dawk li jindmu, Alla jħallihom jerġgħu lura u jsaħħaħ lil dawk li ma jkunux jifilħu jżommu aktar. Erġa' lura lejn il-mulej u dnub ħallih warajk u qarrab dak li jfixklek. Dur lura lejn l-għoli u qarrab mill-ħażen u obbot għall-aħħar dak li hu ta' min jistmerru. Lill-għoli min se jfaħru fart l-imwiet, minn flok il-ħajjin li jroddu ħajr. Għal-mejjet bħalli kieku ma kien xejn, intem ratti l-ħajr. Minu ħaj u f'siktu ifaħħar lill-mulej, kemm kbira l-ħnina tal-mulej u l-maħfra tiegħu għal dawk li jerġgħu lura lejh. Il-kelma tal-mulej. Ħar lill-Alla. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Ħin il-bniedem li ħtietu maħfura, li għandu dnub tiegħu mistur. Ħin il-bniedem li ebda ħażen ma jodlu l-mulej u ma għandu ebda erq f'qalbu flimkien. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħabejtulekx. Jien qed quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u int ħfirt li l-ħażen ta' dnub tiegħi flimkien. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Għalhekk kull min hu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niket jekk ifuru l-mijiet kotrana lilu qatt ma jilħquh flimkien. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej.
Int kenna lija, mit-taħbit ħarisni, id-dawwarni u tferraħni bil-ħelsin tiegħek. Nagħlmek u norik it-triq li għandek tieħu, inwissik u nżomm għajnejja fuqek flimkien, ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Ġesu Kristu li għat li kienani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien se jaqbad it-triq marfuq u wieħed jaġġel, niżel għall-rkub teħ qudiemu qallu: Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Ġesu qallu: Għaliex qiegħed issejjaħ li tajjeb? Ħadd mhu tajjeb li falla biss. Inti l-kmandamenti tafhom: la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixitx fil-falz, la tiħux bil-qerq dak li hu ta' ħaddieħor, weġġaħ il-missierek u l-ommok. U dak wieġbu qallu: Mallem, jiena dan kollu li nħarsu minn żożiti. Imbagħad Ġesu xeħed fuqu ħarsa ta' mħabba u qallu: ħaġa waħda tonqsok, mur bih li għandek, għatih lil-fqar u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Imma għal dan il-kliem ir-raġel arra swiċċu u telaq qalbu sewda għaliex kellu bosta ġid. Ġesu mbagħad ħares ħarsa madwaru u qal id-dixxipli tiegħu: kemm jibsa l-lonja li jitlu fis-saltna talla. Id-dixxipli staġbu għal din il-kelma, imma Ġesu raġa' qalilhom: kemm jibsa wliedi li wieħed jidħol fis-saltna talla. Eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna talla. U ma staġbu wisq aktar u bdew jgħidu wieħed lil ieħor: mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lihom u qalilhom: għall-bnedmin dan ma jistax ikun, imma l-Alla iva, għax għall-Alla kollox jista' jkun. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Namlu talba ċkejkna l-ispirtu tal-mulej ħajtina kelma qasira li tagħmilna ħafna ġid. Il-Vanġelu tal-lum huwa eżempju klassiku l-aħwa kemm meta nintrabtu mal-ġid ta' din l-art aħna nitilfu grazzi kbar. Fil-fatt ir-reba tinissel il-mibeda. U allura ir-reba talaqna ġo sqaq, talaqna ġo kamra kollha tlam, talaqna għal grazzi kbar li Alla jrid jagħtina speċjalment fl-aqda tagħna miegħu u bejnietna. Għalhekk ejjew nagħmlu din it-talba, ħaninħelsu mir-reba u ninxteħtu iktar fil-ġenerożità ta' Alla missierna li dak li għandu u dak li hu jaqsmu ma' kulħadd. Grazzi mulej ta' dan il-moment sabiħ li inti trid teħlisna mir-reba. Grazzi mulej li inti qedtejna naraw lilek bħala ġenerus. Grazzi mulej li qedtejna f'dan il-moment biex fil-familji tagħna, fil-komunitajiet tagħna fejn ngħixu ninħelsu mir-reba u nimtlew bil-ġenerożità tiegħek li tiftaħna għal grazzi sbieħ li inti trid tagħmel magħna, grazzi li jaqduna miegħek u bejnietna. Nitolbu din it-talba permezz ta' Kristu Sidna. Amen. Grazzi mulej li smajt dan it-talb, din it-talba illi inti tajtna f'din l-omelija u se nitolbuk issa biex inti tisma' it-talb tagħna.
Ħanitolbuk l-ewwel nett tal dawk kollha Mulej Qaddis li huma marbuta mal-ġid tal-art tihom il-grazzja jinħelsu minnu ħalli jaraw dan il-ġid biex jibnu il-familja tiegħek tal-bnedmin u qatt biex jingħalqu fihom infushom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Se nitolbuk għal dawk li huma weħidhom Mulej li qegħdin jaraw din il-qudiesa miss il-qalb ta' min qiegħed ibati u qed bati fis-solitudni u tihom il-kuraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Saħħaħ il-familji u l-komunitajiet tagħna b'dan l-ispirtu sabiħ tal-ġenerożità. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Fl-aħħar nett tagħti s-saħħa l-morda Mulej Qaddis u reġġa' lejk il-dawk kollha li huma l-bogħod minnek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Jew f'dan il-mument irresqu talba tagħna lil Mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U fil-waqt Mulej li ntellaw il-ħutna l-morda ħaddihom il-fejqan fir-ruħ u fil-ġisem ninaqdu miegħek Marija ħalli titlob magħna walina. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, inta tina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina qudiemek hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu l-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. U flimkien niżu ħajr il-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr. Bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u wilet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Nistedinkom poġġu l-intenzjonijiet kollha tagħna għal dil-qudiesa mal-ħobbs u l-inbit. Qaddis tassew int Mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa ratti l-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal.
ħudu ixorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rudulek il-ħajr għax oxbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha u nitolbu għall-erwieħ fil-purgatorju. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddililhom jistrieħu fis-sliem. Amen. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sef tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lina l-kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazza u malla Marija, San Giuseppe u mal-Apostli u l-Qaddisin kollha fosthom San Franġisku, Santa Faustina u San Leopoldo u San Piju li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu bnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missilli tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu u l-ġiuk u l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħanitolbu talba tal-missierna, nofruha għal min iweġġana ħuti, għal min inweġġa u min ikonna rabja. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema edha fl-art. Ħobsana kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħħalix fil-tiġrib, izdeħ l-islam mid-deni. Eħlista nitolbuk mulej mid-deni, għatina fit-tibol ħninatijak il-paċi fi-żmienna, ħankunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem u s-sliem tiegħi nagħtikom. Tħares lejn nubietna iżda ħares lejn fidi tagħna u għatina l-paċi u l-imħabba tiegħek f'qalbna u bejnietna li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu paċi xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kun jisfew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek kun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. U dan hu Ġesu ħin aħna li se nirċevuh ma jistħoqlix mulejja li tiġi għandi llum iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tfiq u tqum.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej blikel li salvana, is-sagrament li bih fil-ħnina tiegħek tajjixna fuq din l-art. Fit-tiba tiegħek kamel li permezz tiegħu ikollna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristus sidna. Amen. Imbirku lil mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025, ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leħ. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija,
imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħnina. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma tal-tana ħlesenna u qafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu istaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħanna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misterju tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-sema jidher fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu istaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tieni misterju tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżur qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif is-sema jidher fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkitti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak,
imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġena l-erwe kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu u nikkontemplaw fit-tielet misterju tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid kif is-sema jidher fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza memlija l-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġena l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fir-raba' misterju nikkontemplawh minn tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli titid kif is-sema jidher fl-art.
ħobżna ta' kuljum matina llum aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispiritu Santo. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Tijom Malikisma tal-tana Ġesu li twilet għalina jkun li bentijek bħanna o Ġesu tijaj għafrinna d-dubietna elista minnar tal-infern u l-ġena l-irbeq kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Nikonsidraw nikontemplaw fil-ħames misterju tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu l-Ġesu u wara 3 ijiem sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikolli titint kif is-sema jidher fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek bil-kinti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santo. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Unina Intijom Malikisma tal-tana Ġesu li twilet għalina jrid ikun ibnek bħalna u Ġesu
Aħfrinna d-nubitna, ħarisna minna tal-infern u l-ġenna l-irbiħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik l-ekki ngħidu għaliex aħna nturufnati u li teva li ilek li tniedu, aħna nifku nolfu f'dan għal-wid ta' dmuħ, ejja mill-avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament l-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o fija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jede fl-art. Ħobitna ta' kull-jum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mdembin, issew fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddis Alla. Ħenna lina. Trita għaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlapalina. Imqazzom Alla. Itlapalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlapalina. Ta' Kristu. Itlapalina. Il-Knisja. Itlapalina. Tal-ħnina. Itlapalina. Tal-grazzja t'Alla. Itlapalina. Muxebba. Itlapalina. Mit-tama. Itlapalina. Miżjed safja. Itlapalina. Miżjed nadifa. Itlapalina. Bla teba. Itlapalina. Li tissoq l-imħabba. Itlapalina. Tal-aġeb. Itlapalina. Tal-parit tajjeb. Itlapalina. Ta' min ħalaqna. Itlapalina. Ta' min salvana. Itlapalina. Xebba kollu kaqal. Itlapalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlapalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlapalina. Xebba kollok seta. Itlapalina. Xebba kollok ħnina. Itlapalina. Xebba dejjem marbuta Malla. Itlapalina. Mera tal-Qdusija. Itlapalina. Tron tal-erf. Itlapalina. Bidu tal-feħtana. Itlapalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlapalina. Amara ta' kull grazzja. Itlapalina. Amara ta' kull tiba. Itlapalina. Warda mistika. Itlapalina. Torri ta' David. Itlapalina. Torri ta' Lavorju. Itlapalina. Dar ta' Deb. Itlapalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlapalina. Bib ta' sema. Itlapalina. Kjoba ta' filgħodu. Itlapalina. Saħħa tal-morda. Itlapalina. Kien tal-mitimbin. Itlapalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlapalina. Faraġġ tal-immigranti. Itlapalina. Sultan għajnuna tal-insara. Itlapalina. Sultana tal-anġli. Itlapalina. Sultana tal-patriarki. Itlapalina. Sultana tal-profeti. Itlapalina. Sultana tal-apostli. Itlapalina. Sultana tal-martri. Itlapalina. Sultana tal-konfessuri. Itlapalina. Sultana tal-verġini. Itlapalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlapalina. Sultana mnista minar l-ewwel teba. Itlapalina. Sultana mtella s-sema. Itlapalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlapalina. Sultana tal-familja. Itlapalina. Sultana tal-paċi. Itlapalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Malla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost tajja tas-sema itfa' bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-Spirit iż-żina l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik talba San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek l-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja, il-ħniena u l-faraġġ u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tana. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek il-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek li sem ta' Marija, Verġni Om, imbirek San Giuseppe, Arus, kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.